Qed ikun hemm nuqqasijiet regolari fil-mod kif qed jiġu amministrati u approvati is-sigħat u l-pagamenti tal-overtime lil ħaddiema tal-Ministeru ta' Għawdex. Dan ħareġ minn audit li sar mill-Awditur Ġenerali u li sab li f'każ partikolari ħaddiem tħallas ta' ġurnata sħiħa xogħol meta ħadem satejn xogħol overtime fil-jum tal-Ħadd u f'festa pubblika. Dan b'kuntrast tal-impjegat ieħor li ħadem ftit sigħat fil-jiem tal-Ħadd u l-festi pubbliċi u tħallas bis-siegħa minflok irċieva il-paga ta' ġurnata. Din id-diskriminazzjoni mal-ħaddiema kienet iġġustifikata mill-Ministeru għax skont huma dan tal-aħħar kien qed jirċievi pagament addizzjonali talli jkun on call u għalhekk jirċievi paga ta' ġurnata sħiħa jekk ikun on call għal aktar minn 8 sigħat. Bl-Awditur Ġenerali argumenta li għandu jkun il-ħaddiem li jieħu l-on-call allowance li jissejjaħ meta jkun hemm xogħol urġenti u mhux ħaddiem ieħor, propju biex jiġi evitat il-ħlas mhux neċessarju tal-overtime. Mhux hekk biss iżda l-Awditur Ġenerali sab ukoll raġunijiet vagi għalfejn l-overtime ikun iġġustifikat fosthom pressjoni biex jaħdmu matul il-jiem ta' tmiem il-ġimgħa u l-festi pubbliċi kif ukoll dmirijiet ta' supervizjoni għalkemm skont l-Awditur Ġenerali l-ebda minn dawn ir-raġunijiet ma kienu attribwiti għal biċċa xogħol partikolari. Interessanti l-fatt li awditjar ieħor li kien sar fl-2021 kien ukoll sab il-vizzju tal-overtime f'dan il-Ministeru u xorta waħda din it-tendenza reġgħet instabet f'dan l-aħħar rapport. Fil-fatt minn kull 8 ħaddiema 6 minnhom kienu qed jagħmlu overtime fuq perjodu ta' 6 xhur konsekuttivi b'każ partikolari li kellu l-overtime tul is-sena kollha. F'każ ieħor ir-rapport sab li ħaddiem ingħata l-approvazzjoni li jaħdem 347 siegħa bejn Jannar u Ġunju tal-2024 u 177 siegħa oħra bejn Ottubru u Diċembru li bażikament jammontaw għal 65 ġurnata fuq bażi ta' 8 sigħat xogħol fil-ġurnata.